Is-sena l-ġdida ġabet ferħ ġdid, ċelebrazzjonijiet mifruxin madwar Malta u Għawdex. Fil-waqt li kienu bosta li jażlu li qattaw l-ewwel tas-sena d-dar għall-kwit mal-familja jew mal-ħbieb f'xi festin, oħrajn fl-eluf tagħhom minkejja x-xita u l-ksieħ, qattaw l-aħħar ftit minuti tal-2013 u l-ewwel minuti tas-sena l-ġdida 2014 f'attivitajiet fil-beraħ li ġew organizzati. L-attrazzjoni ewlenija kienet fil-Belt Valletta fejn laħqet il-qofol tagħha fi Pjazza San George, filwaqt li kien hemm ukoll diversi attivitajiet fil-pjazza taħdejn il-Katedral ta' San Ġwan u lokalitajiet oħra fil-kapitali. Mat-tokki ta' nofs il-lejl b'sorpriża l-faċċata tal-Palazz tal-President inksid bwirja ta' dwal imlewna flimkien mal-mużika. Grazzi lill-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta Jdin Jason Mikallef. Grazzi wkoll lis-Segretarju Parlamentari Dr. Jose Herrera. Poplu Malti wawċi l-aħħar 5 minuti flimkien. Iċ-ċelebrazzjoni ewlenija kienet fi Pjazza San George kif bosta bands u kantanti offrew spettaklu matul is-serata u mat-tokki ta' nofs il-lejl sar il-countdown tal-ewwel tas-sena fl-istess pjazza.